Fl-2013 ir-rata ta' persuni b'impjieg f'pajjiżna kienet ta' 64.9%. Dan ifisser li pajjiżna qabeż b'iktar minn 2% il-mira li l-Gvern Nazzjonalista kien għamel fil-miri Ewropej għas-sena 2020. Skont il-miri għas-sena 2020 pajjiżna kellu jkollu rata ta' impjieg ta' 62.9%. Dan fil-kategorija ta' bejn 20 u 64 sena. Fl-2013 pajjiżna kellu rata ta' impjiegi ta' 64.9%. Dan ifisser li Malta u l-Ġermanja huma l-uniċi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li laħqu l-miri stabiliti għall-2020. Ir-rata ta' nies f'impjieg fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea niżlet għal 68.3%. Bejn l-2002 u l-2008 din ir-rata telet minn 66.7% għal 70.3%. Iżda fl-eqqel tal-kriżi ekonomika din ir-rata niżlet għal 68.3%. F'Malta r-rata ta' nies jaħdmu f'etajiet bejn il-55 sena u l-64 sena telet għal 35.9%. Dan meta s-sena ta' qabel kienet ta' 33.6%.